Glory! Thank you, Jesus. Nilqakom eżiż aħwa telespettaturi u ħbieb u djenza ta' River of Love. Grazzi mulej familja River of Love da kolla li seguna fuq Facebook u YouTube u televizjoni. Ismu sewa il-kelma tal-mulej. Il-mulej tikom il-grazzi li kolkom il-ġoħ tifmu u dil-kelma tinfdilkom qalbkom. Misli għaddis ningrazzjak ta' din il-kelma. Ningrazzjak li inti preparajt nilna qalbna permezz tal-kanti fħiru tal-prezenza tal-Ispirtu għaddis tijak li u kolla dawnek fostna din il-moment. Grazzi mulej li l-kelma tijak kompli taħdem fina u tinfet il-lub tagħna. Teħlisna minn dak kollu li jakkisna u tollina fl-imkien miegħek fi Kristu Ġesu. Amen. Morru fil-ktib tal-Luqa kapitlu 10 vers 1. Illum ħankompli nitkellem fuq il-lezzjoni fuq il-messaġġ li bdejt nitkellem jew fuq il-ġimgħa l-oħra. Ħajkolli ħanitkellem fuq probably ġimgħa oħra u ġimgħatej oħra wara dan. Nixtieq nfakkarkom li wkoll dan li qed nitkellem fuq illum l-awtorità tal-kredent, l-awtorità tal-Kristjan. Kien hemm żmien li kont nitkellem fuq u għandna kors ukoll li aħna nofru hawnhekk River of Love. Dawk kollha li taraw dan il-messaġġ, please ejjew għamlu dal-kors. Dawk kollha li tkun fuq Facebook jismu l-awtorità tal-kredent huwa powerful ħafna jittrasformalek ħajtek. Il-kors huwa madwar bejn 12 u 14 sija. U nidħlu f'ħafna dettalji u ħajibda fl-aħħar ta' Settembru. Fil-każ kellmu il-laħtna hawnhekk il-Mari li tuħu sieb il-kors u għanna aħwa wkoll l-altin juħsib il-courses, please, u nħeġġitkom jekk qatt ma miltuħ għamluħ dal-kors. It is powerful, ibiddillek u jitrasformalek ħajtek. Ħajibda fl-aħħar ġimgħa ta' Settembru jekk Alla jrid, jiġifieri qisu daqs ġimgħa oħra, okay, xi ħaġa. Okay. Luqa kapitlu 10 ħamorru l-ewwel kapitlu 9. L-awtorità tal-kredent. Jiena l-ġimgħa l-oħra bdejt ngħidilkom li jiena u inti twilidna rajna skritturi flimkien fejn tgħid li aħna twilidna midinbin. Konna dnub, konna dlam, konna mitlufin, konna misħutin, konna mibawdin, konna l-edewwa tal-Alla. Alla ma kienx tagħna jew magħna, konna bla tama, konna bla salvazzjoni, konna aħna dlam infusna. Ma konna assolutament xejn u Ġesu kapitlu 15 ta' Ġwan jgħidilna li aħna ma konna kapaċi għal xejn. Once li għamilna it-transfer u sirna mwilda meġdid, sirna vera ta' Kristu, mhux reliġjużi, sirna ta' Kristu, għamilna sar transfer kbir fil-ħajja tagħna. Fejn twilidna meġdid, sirna parti mis-salna tal-Alla, l-Ispirtu tal-Alla ġie jammar fina u kollox jibda jinbidel fil-ħajja tiegħek. Kolossin kapitlu 1 vers 13. Issa, meta aħna twilidna minn ġdid, waħda mill-affarijiet li jiena wkoll kellimkom hija li meta inti kont imwieled fid-dinja, int ma kellek xejn u ma kellek jett jew dritt ta' xejn u fuq xejn. Kollox kien jaħkmek il-mart, id-dnub, is-saħta, d-demonju, kollox kien jaħkmek għax int ma kont xejn, ma kont tiswa l xejn. Issa Alla ħabb il-xejn, ħabb lili u lilek, ħabb il-xejn. U ġie u miet għalina fuq is-salib biex lilna jagħmilna xi ħaġa, jagħmilna xi ħadd, anzi jagħmilna letteralment bħalu, jagħmilna letteralment l-istess livell tiegħu fi Kristu Ġesu. Hekk tgħid Efesin kapitlu 2 vers 6. Imma llum il-ġurnata aħna ħafna mill-Kristjana ma jafux x'awtorità u qawwa irċivejna. Isimgħuni aħwa, xud minnkom forsi li lkom fil-mixja, forsi ġieli smajtu fuq dawn messaġġi. Però jiena ħafna drabi, ma anzi mhux ħafna drabi, letteralment kull ġimgħa wara ġimgħa, l-Ispirtu Santu infittex il-mulej, fis-sens nitlob il-mulej nara x'qed jindikali u x'qed jurini biex nagħlem il-poplu tiegħu biex inwassal il-kelma għal dak iż-żmien. Peress li nemmen li aħna tnejxu fi ċertu żmien li aħna jiena nemmen li aħna il-ġenerazzjoni tal-aħħar żminijiet. Issa jekk hux baqa' 5 snin jew 50 min żgur, ma nafx. Imma nemmen li aħna l-aħħar ġenerazzjoni hemm ħafna waraw il-programm ta' ħabbejtek li għamil dan il-weekend, please araw ħallu tkunu tafu. Ħanilkom punt wieħed biss għaliex nemmen li aħna l-aħħar ġenerazzjoni. Apparti l-gwerer u terremoti u pestilenzi u mart u viruses li kollha jsemmu fil-Bibja. Hemm xi ħaġa partikolari li tindika li aħna l-aħħar ġenerazzjoni.
aħna l-aħħar ġenerazzjoni għaliex il-pajjiżi li jessemmew f'Daniel kapitlu 7 u fl-Apokalisse kapitlu 13 ħajkunu għaw meta Kristu jkun ġi. U dak sa ftit snin ma kienux jeżistu dawk il-pajjiżi. Allora bil-fors daw il-pajjiżi issa jeżistu u ma preżenti magħna u għalhekk il-mulej kien qallhom ma jistgħux jifhmuhom fi żmien ta' dak iż-żmien għax dawk il-pajjiżi ma kienux jeżistu, issa jeżistu. Kapix? Qed naġġilha għax mhux dak huwa l-messaġġ imma qed nipprova npaġġilkom fil-kasara programm ta' ħabbejtek għada, fil-għodu jew fil-għaxija. Fit-8 ta' fil-għodu kull jum il-programm ta' ħabbejtek issibtu l-ħadd fit-8 u nofs u mbagħad il-ħadd fil-5 ta' nofsinhar u t-tnejn u l-ġimgħa fis-6 ta' fil-għaxija. Alleluja. Grazzi mole. Mela Luqa kapitlu 9 vers 1. Mela waħda mill-affarijiet meta aħna dnibna, meta aħna konna fid-dnub mejta dewwa talla mifruda minn Alla, waħda mill-affarijiet li tlifna hija id-dritt. Il-jett jew il-seta jew inkella l-awtorità. Kulħadd jgħid l-awtorità. L-awtorità. Il-kelma fil-Grek, il-kelma awtorità hija il-kelma exousia. Exousia li tfisser dritt, li tfisser forza, li tfisser mastery, li tfisser influenza delegata, autorità. Per eżempju, it-tifel illum ta' jsaqsini, għalli xi tfisser autorità, dedi? Għalli xi tfisser autorità? U ħafna drabi l-eżempju li nuża għatfall ikunu tajbin għal-kbar. Għetlu, meta jiena per eżempju niġu l-fellowship, niġu l-knisja. U jina nejlek, per eżempju, murejt il-Mario. Għallek il-pastor għamillu tazza te, please. U Mario jgħamillek tazza te u jtilek biex inti tati għalili. Għaliex Mario għamillek it-tazza te? Għax onora l-autorità tal-pastor. Mux inti per se, immax inti jetlu għax il-pastor batni. Mario semani. Mario obda. Jekk inti, per eżempju, meta aħna naraw pulizija fit-triq, inti tista' tgħid l-pulizija nista' daqqa ta' ponu middu issa. Imma tax inti taf li hemm awtorità fuqu, inti tibżat missu ma tistax tmissu jkollok tobdi. Għax inti taf li dak il-pulizija mhux qed jirrepreżenta lilu, qed jirrepreżenta xi ħaġa ħafna ikbar minnu. Qed tifhmu? Allura dik hija awtorità. Issa aħna qabel ma kellna mwilda minn ġdid ma kellna xejn minn dan. Ma meta ġejna mwilda minn ġdid, ġejna mogħtija lura awtorità, dritt, jett. Li issa dak kollu li huwa taħt Kristu, mhux biss hija taħt Kristu, imma hija taħt Kristjani. Dawk kollha li huma fi Kristu. Għax jekk jiena fi Kristu u jiena ġismu huwa r-ras, mela dak kollu li huwa taħtu huwa taħti. Kapix? Darba kien hemm qalli, darba kont qed nippriedka fuq għadi fuq l-Italja. Kont l-Italja qed nippriedka ġo Knisja. U kien hemm wieħed kien ilu ħafna fil-mulej. Qalli ma pastor. Qalli jiena jekk jiena fil-ġisem ta' Kristu, qalli jiena kull ma jiena is-seba' żgħir tal-li tas-siq. Qedlu anke jekk inti s-seba' żgħir, qedlu wkoll għandek saqajk fuq on ix-xitan għax għadu taħtek. Halleluja. Għax għandek l-istess awtorità daqs is-seba' żgħir daqs l-istess ir-ras. Halleluja. Amen. Ekku, il-verità. Meta jiena u inti, kemm minnkom għandkom passaport u s-sifru bih. Sawa, meta inti tidħol il-customs, tidħol xejdu la dwana, jew, insomma, inti kemm minnkom għandkom wiċkom fuq il-passaport. Tajjeb. Imma għaliex iħallulkom il-komplement tal-ġisimkom jgħaddi wkoll. Suppost grasek biss tgħaddi. Ħadd domat għalek isma' rasek tista' tmur, imma ġismek jibgħu. Għax ġismek m'għandux passaport. Le, għaddi r-ras, jgħaddi miegħu il-ġisem u kull fejn imur ir-ras, imur miegħu il-ġisem. U dak kollu li r-ras għandha awtorità għandha miegħu il-ġisem. Il-ġisem ta' Kristu. Halleluja. Grazzi mulej. U ħafna Kristjani ma jafux l-awtorità li ġiet moddija lilhom f'Ġesu Kristu. Ma jafux.
Anzi, ħafna pastors ma jafux, ħafna mexxejja ma jafux, ħafna saċerdoti ma jafux. Ma jafux. Il-biċċa xogħol hija din hija iċċuċata kif jgħidu bil-Malti, li kull min hu wieled ġenwinament minn ġdid jaf jew ma jafx xorta għandek din l-awtorità. Xorta jagħtihak. Jekk issum iktar ma tiżdidlekx attraktar l-awtorità. Jekk tagħti iktar flus, jew tagħti inqas, jew ma tiżdidlekx attraktar din l-awtorità. Issa kif tħaddimha u tutilizzaw timmanifesta dik imbagħad storja oħra. Imma xorta din l-awtorità kollha li Kristu għandu hija tiegħek. Kollha ta' mhux il-biċċa kbira, kollha. Allura ħafna mill-Kristjani peress li ma jafux x'għandhom, allura jgħixu bħalma ngħidu bl-Ingliż defeated. Mentalità fjakka, jitkellmu fjakk, jitkellmu tellifin, defeated. Ma jitkellmux rebbieħa, jitkellmu ta' tellifa. Ma jitkellmux li huma mbierka, jitkellmu daqsi kieku huma misħuta. Ma jarfux x'awtorità drittijiet ġimgħat lilhom li huwa tagħhom. Kull min hu Kristjan jista' jkun l-iktar wieħed injorant fl-iskola. Jew l-iktar wieħed għandu l-iktar ittri wara smu. Ħafna kull min hu Kristjan għandu din l-awtorità kollha ta' Kristu fih. Kollha. Imma inti titgħallem tgħix fiha issa u kif topera fiha. Darba kien hemm din storja vera. Darba kien hemm wieħed Chicago, xi qed nitkellmu aħna issu ma nafx forsi 50 sen ilu. Mela kien hemm wieħed Chicago, raġel, kien hemm storja, kienet fuq il-gazzetta din storja. U dan kellu rasu tuġa u bdiet tuġa ħafna rasu. U l-Amerika kellhom ċertu pillola jgħidu la Tylenol, ma nafx hekk hawnx Malta, Tylenol għandna Malta Tylenol. Bħal Panadol imma m'għandhom it-Tylenol. U dik capsule. Xi ħadd mela da għabeda jieħu din it-Tylenol u ma kienx jaf li din it-Tylenol xi ħadd minn flok it-trab tat-Tylenol neħħih it-trab u poġġa fiha it-trab tas-cyanide. Ġa fiha. Dan mar jixtri Tylenol ħada jemmen li ħatamillu l-ġid imma qatlitu. Ħafna mill-Kristjani ma jafux u l-ignoranza qed toqtlu qaħwa. Ignorance is killing you. Ignorance tiġi tista' tkun tkun avukat, tkun bravo ħafna tkun tabib u whatever. Imma ma tkunx marraf x'l-awtorità int għandek qed taħdem kontra dik innifsek. Qed taħdem kontra dik innifsek. Luqa kapitlu 9 morru hemm malaj. Vers 1. Sejjaħ l-12 Ġesu hawnhekk qed sejjaħ 12 apostli. Madwar u tom qawwa u seta, kulħadd jgħid qawwa u seta. Qawwa u seta, dik il-kelma qawwa hija l-kelma dunamis li minna nieħdu l-kelma bomba, dynamite. U tom seta, dik il-kelma hija exossia li tfisser dritt, jett. U qallhom tomhom il-qawwa u seta fuq ix-xjaten kollha. Small, medium, large u extra large. Fuq kollha kulħadd jgħid Ġesu tani seta qawwa u awtorità fuq ix-xjaten kollha mhux nofshom kollha tal-Majka, għamin kollha. Kollha. Amen, kollha. U biex u xiktar jagħmlu. U jfej u l-Mart. Ejt mela jien għandi qawwa. Seta awtorità fi Kristu biex inkaċċi x-xjaten kollha
u nfejja il-mart kollu. Dak Ġesu qed jgħidu mhux jien. Aħna jiena u inti tal-libna, aħna ħafna minnkom, ħafna minna peress trabbejna f'kultura kattolika, aħna naħsbu u ġejna marfin jew ġejna b'xi mod modin din l-informazzjoni li l-12 apostli biss għandhom l-autorità li keċċu, kellhom l-autorità jkeċċu xjaten, japeraw fil-mirakli, japeraw fil-qawwa tal-Alla. U mbagħad forsi xi ftit l-ewwel hemm li għandhom il-liċenzja. Sewwa, u l-kumplament bħall-imtsatzen jibbilgħu kull ma jisimgħu. Jiena kont wieħed minnhom. Amen. Ma meta tintaqa' ma' Kristu u tibda taqra l-Bibja, ma tistax tibqa' mazzu. Amen? Għax il-kelma tal-Alla hija dawl u meta jiddi fuqek id-dawl tibda tara. Amen? U bagħthom ixandru is-saltna tal-Alla u jfej u l-morda. Meta ngħidu isimgħu, meta tara l-kelma saltna tal-Alla, itfisser id-dominju ta' Alla. Fejn Alla, jiġifieri fejn tmur ix-xandar, il-Vanġelu ta' Ġesu Kristu, hemmhekk jiġi u jiddomina Alla. U għalhekk kif jiequ n-nies, u għalhekk joħorġu x-xjaten, għax issa f'dak il-post, f'dik l-erja, f'raħal, f'binja, fuq il-baħar, fuq il-muntanja, hemmhekk issa permezz tax-xandir tal-Vanġelu tas-Saltna, mhux il-Vanġelu tal-Battisti, mhux il-Vanġelu tal-Pentekostali, mhux il-Vanġelu tal-Kattolċi, mhux il-Vanġelu tal-Protestanti, il-Vanġelu ta' Saltna. Fejn jiġi mxandar il-Vanġelu ta' Saltna, hemmhekk jidħol is-Sultan. U s-Sultan jiġib qawwa, dominju u awtorità u juża lilek. Juża lilek. Amen? Issa, ix-Xitan ma jixtieq li l-ebda wieħed minnkom ma tisimgħu dan il-kliem. Għax qed nikxfulu patattu. Halleluja. Toġiba di tal-patata mikxufa. Amen. Amen. Mela, meta aħna ġejna motija awtorità u qawwa, ġejna motija dominju. Naf li min ma jafx il-Bibja, ħajgħid li ma dak l-apostli hemmhekk. Issa llum ħanorikom kif inti topera f'din l-awtorità u li mhux lill-apostli bista tal-disċipli kollha u tal-kull min jemmen u naraw nies fil-Bibja li ma kienux parti mill-apostli joperaw b'qawwa. Infatti waħda mill-inġustizzi li saret matul iż-żmien meta nkitbet il-Bibja hija li l-atti tal-apostli semmewh l-atti tal-apostli. Għax il-biċċa kbira tal-atti tal-apostli mhux l-apostli. Huma nies bħali u bħalek joperaw bil-qawwa tal-mulej fihom. Jibda mill-apostli imma taqbad minn kapitlu 5 l fuq. Ma jisimgħux iktar l-apostli. Mela għandek 24 kapitlu. U 19 minnhom ma jisemgħux apostli. Jew xi ftit tikka l-ewwel hemm. Pija nies bħali u bħalek jissemmew. Imma hemm ċavetta importanti aħwa. Hemm ċavetta, hemm ħafna, number 1 l-għarfien. Amen. Ħafna Kristjani llum il-ġurnata jgħixu ħajja medjokra. Kemm hawn minnkom titu tgħixu ħajja medjokra? Kemm hawn minnkom titu tgħixu ħajja ta' qawwa? Oli dejk. Mela mulej jgħidlu Armani issa. Irrid nisma' mulej. Għax inti dak li qed ngħidlek jien huwa diġà tiegħek u jien qed nixellek is-switch. Amen. Halleluja. Glorja lilek mulej qadis. Fil-ktieb ta' Luqa kapitlu 12, morru Luqa kapitlu 12 malajr. Luqa 12, mbagħad naraw 10 nerġgħu lura, ta? Luqa 12 vers 35. Ara x'jgħid Ġesu fuq daw it-tip ta' Kristjani. 35. Aħna hawnhekk ħanfaħħal Alla u niftaħru fil-mulej. Aħna hawnhekk ta' spiss naraw nies jinħelsu mix-xjaten. Naraw nies kif għadkom kif smajtu testimonjanza ta' nies fi u jkollhom fejqanu mirakli fihom. Dak għaliex hawnhekk jiġi pritkat il-Vanġelu tu mhux ta' Gordon Ġemmanxe, mhux il-Vanġelu tal-Knisja Evanġelika jew il-Knisja tal-Knisja Pentekostali. Hawnhekk jiġi mxandar il-Vanġelu tas-Saltna.
intom slaten u intom msejħin biex issaltnu fuq dak kollu li ġej mill-għadu. Amen. Allura meta l-poplu Alla jibda jqum u jieħu postu, dak kollu li ġej mill-għadu jkollu jaqa'. Qed tifhmu aħwa? Halleluja. U aħna għandna knejja sa' Malta. Għax aħna nipritkaw skont xejt il-Knisja, jew xejt il-Papa, jew xejt il-Pastor, jew xejt id-denominazzjoni tagħna. Mhux ovvja, kif tesperjenza l-qawwa tal-Alla jekk inti ħadd tagħmel dawn il-ħmerji. Alla mhu obbligat, iżemgħuni sew għax ngħidilkom. Alla mhu obbligat jikkonferma il-kelma ta' ħadd. Ħlif tiegħu biss. That's it. Amen aħwa? Tinsiex intom poplu li tħobbu l-verità. Mela għal min iħobb il-verità ma toffendiħx. Il-verità tinżillu bħal għasel. Amen. Grazzi Ġesu. Ħafna Kristjani qed jgħixu ħajja ta' medjokrità. Ħafna Kristjani draw imorru l-Knisja mingħajr qawwa. Kristjaneżmu bla qawwa. Għaw Malta, għaw knejjes, ekk msejħa evangeliċi, il-mulebirikom u ma nobodomx bl-ebda mod, imma jina ma nafx kif qatt ma jixxen u għal daw l-affarijiet li jaqraw fil-Bibja. Jew knisja, jew xi servizz ta' nofsija, jew servizz ta' tliet kwarti, jew xi servizz ta' sija. U tandrajna with the Christianity without power, tandraw ħafna Kristjani, u mhux qed nirreferi għal Kattoliċità, nirreferi anke Kristjani. Christianity without power. They don't realize that they're no longer truly following the Bible. Għas jafu li mhux vera timxu mal-Bibja. Forsi jekk mhux kompletament, ħafna minnhom mhux qed jindunaw, jew ħafna minn dawn l-affarijiet li naraw fis-Skrittura, mhux qed jindunaw li qed jimmissjawu. Halleluja. Mela, x'tajt hawnhekk vers 35. Żommu ġembejkom imħażma u l-imsiebaħ tagħkom mixawla. Kunu bħal nies jistennew il-sidhom lura mill-festa tat-tieġ biex malli jiġu jħabbad jiftħulu minnu fih. Ħenjin dawk il-qaddejja ta' River of Love. Li meta jiġi sidhom isibhom jisru. Mhux jorqdu ta' jisru. Tassew ngħidilkom li hu jitħażem qiegħdhom madwar il-mejda u jgħaddi qudiemhom iservihom. Immaġina Ġesu Kristu ħajservina fuq il-mejda, aħna nilbgħu fidili. Amen. Issa mor fil-ktib ta' l-morru l-ura, kapitlu 10 issa. Issa kapitlu 10 ħanaraw 70 oħra. Kulħadd jgħid qawwa u awtorità. Wara dan il-mulej għażel 72 oħra. Għaliex qed ngħidilkom dal-messaġġ f'dan iż-żmien? Għaliex qed ngħidilkom dal-messaġġ? Għaliex aħna qed ngħixu fi żmien mbagħad inkellimkom fuq messaġġ ieħor li jrid nibni għalih. Aħna qed ngħixu fi żmien li hemm ċans kbir li l-Antikristi ġa jataw. U jekk vera, x'ħanagħmlu? Ħammorru nieħbew ġo toqba? Għax iskrittura tgħidlek il-poplu ta' żmien l-Antikrist. Daniel 11 vers 32, they will do great exploits. Iż-żmien tal-Antikrist. Għalhekk Alla bil-fors ikollu jneħħihom minn nofs għax inkella ma jistax jopera kif irid. Għax ħajamel siklet sinu nofs, jiġġildilhom. Il-Bibja tgħidlek he will make war against the saints. Why is he making such a big deal? Making war? Jagħmel gwerra mal-għaddin. Gwerra ta' mela kemm huma qawwija daw biex tagħmel ftit tagħmel gwerra konta tagħhom. Huma b'saħħithom. Imma dawn ma mhux il-Kristjani kollha ta' dawn ma l-Kristjani li huma imħażmin sew, li huma armati sew, jafu xi tfisser timxi bil-qawwa u bl-awtorità li d-demonji jiteżżu meta jgħaddu mhux meta jitkellmu tafx meta jitkellmu mbagħad tibdew jagħmlu bżarnhom. Qed tiċċassaw, intom ma tafux l-Iskrittura tgħid li Ġesu żamm l-aħjar inbit għall-aħħar. Issa jekk tal-bidu kien tajjeb li tisker bih. Aħseb wara tal-aħħar.
Qed tifhmu aħwa? Amen aħwa? U minn dak minn mindu l-imbid beda ma waqafx ta' dejjem iżid, dejjem iżid, dejjem iżid. Amen aħwa? Halleluja. Vers wieħed ta' Luq 10. Wara dan il-mulej għażel 72 oħra u bagħthom tnejn qablu f'kull belt u post fejn kien se jmorru. Għamlu qalbkom dawk li intom pritkaw il-Vanġelu li suppost kollha kemm minnkom fit-toroq, fis-swali, fil-hotels, fuq ix-xogħol. Fejn inti tmur, Ġesu diġà qabel marru, anzi qablek mhux warajk, diġà mar qablek. Halleluja. U għalilhom il-ħsad huwa kbir imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela l-sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għall-ħsad tiegħu. Morru waraw qiegħed nibgħatkom bħal ħrif qalb lil pub, taħdux magħkom labut la ħorġa lanqas qriq. Somma, u daw marru u l-Bibja tgħidilhom u kull familja tidħlu jgħidu l-paċi magħkom u fej u l-morda li kun hemm vers 9 sewwa u jgħidulhom is-saltna Alla waslet. Ismgħuni aħwa. Ħan iċċallenġjakom b'imħabba. Ħafna minnkom mhux ħadoħduha bħala challenge għax intom u lid din id-dar. Però meta inti għandek bosta knejjes jintaqgħu ġimgħa wara ġimgħa fej għan ma jaraw qatt, ħelsin ma jaraw qatt, nies jisalvaw jagħtu ħajthom ma jaraw qatt, nies jintlew bl-Ispirtu Santu ma jaraw qatt, xi kultant nibda nimmaġġa tgħid Ġesu jmur hemm. Għax fejn Ġesu jidħol, daw l-affarijiet huma normali, in-norma. Għax fejn tidħol is-saltna u tiġi mxandra s-saltna, nies ifiqu, nies inħelsu, omja jaraw torox jisimgħu, nies iqumu mill-wheelchairs. Daw rajthom jien aħwa, daw kollha rajthom dawn nies iqumu mill-mewt. Imma l-belt, insomma, issa morru vers 17. 72 reġgħu lura ferħana u jgħidu, isimgħu għadi, 72 reġgħu lura għand Ġesu u tgħid kemm kienu ferħana u jgħidu. Mulej, ix-xjaten ukoll joqogħdu għalina. Ix-xjaten mhux biss joqogħdu għalik, imma issa joqogħdu wkoll għalina. Issa di ħantikom naqa' parantesi. Di għadu xejn għax di għadu qabel Pentekoste. Għanna Kristjani fid-dinja u kull Malta li jħobbu l-mulej u jekk għandhom vera l-mulej ħajsalvaw. Imma jiġħdu l-qawwa tal-Ispirtu Santu li għana perikoluża. Taf li anka mingħajr il-qawwa tal-Ispirtu Santu tista' tkeċċi xjaten? Mingħajr il-qawwa tal-Ispirtu Santu imma għandek il-Ġesu vera u koll ix-xjatin jitilgħu. Għax Ġesu, għax xjaten jaraw l-autorità. Issa jekk inti, ħantikom eżempju. Mela autorità, isimgħu di autorità. Mela jekk jiena għandi autorità pereżempju l-inġor revolver. Għajna mlumotina polizija. U inti ġejb karozza is-suq full speed u li tarani. U tarani li jien għandi revolver jew jien għandi beġġ qed iwaqfek u inti għala bibek u tibqa' dejħa tajjarni. L-awtorità ma smajtix. Ma stmajta xejn. Però issa minn flok naħroġlok il-beġġ, issa naħroġlok jew xi bażuka. Jew nkella noħroġlok tank tal-gwerra. U issa mhux biss awtorità għandi, issa għandi awtorità u qawwa. U jaqbillek tieqaf. Amen. Issa l-mulej mhux biss awtorità tak awtorità u qawwa. Kulħadd jgħid Ġesu tani qawwa u awtorità, dominju, to dominate. When you dominate, you don't ask, you take. Halleluja. Amen. Grazzi Ġesu. Amen. Mela,
Vers 17, 72 reġgħu lura ferħana jgħidu mulej ix-xjaten ukoll joqogħdu għalina minħabba f'ismek. Minħabba f'ismek. L-aktar tard naraw fl-Atti tal-Apostli fejn ix-xjaten itredu sempliċiment bil-preżenza ta' fuq il-poplu tiegħu. Laqqas fetħu qalhom ġifieri. Jekk tittara eżatt, tittara Ġesu. Fejn Ġesu kien jimxi, il-preżenza tiegħu kienet tuttormenthom id-demonji. L-istess huwa għalik, jekk inti tkun verament imwieled miġdid, sottomess lejn Alla u sottomess lejn l-awtorità tal-Alla. Issa narawha di. Għax inti tista' tgħid, f'isem Ġesu. U mbagħad jagħmellek ix-demonju, Ġesu nafu. Il-Pawlu nafu amment minn end. U ħafna minn nies jibżaw jeżerċitaw l-awtorità tagħhom fuq ix-xitan għax għadhom mhumiex vera jew mhumiex talla vera, jew mhumiex informati sew, jew nkella qegħdin f'ribeljoni. U għalilhom, iva, jien kont narah ix-xitan jaqa' bħal berqa mis-sema. Ħantikom stampa ħa. Isimgħu sew, moħħkom hawn. Ħafna mid-drabi, jiena qabel ma sirt Kristjan, u anka fil-bidu li kont għadni kif sirt fil-mulej, kont naħseb li Ġesu għandu xi taqbida xi ġrida kbira fis-sema għaddejja, kollu jagħmel wrestling mad-demonju. U konna kienet anka pereżempju fuq l-internet tgħid kemm ġrid dik l-istampa tax-xetan u Ġesu jagħmlu hand reżil. Kemm hija qarrieqa dik l-istampa? X'hand reżil. Għalli Ġesu taf qal b'sebajja biss inkeċċi x-xitan. Ping! X'hand reżil. For no extra charge, qalbi. Ara, isma, meta Ġesu qed jgħid jiena rajt ix-xitan jaqa' bħal berqa, peress li aħna ġej minn background li naħsbu li x-xitan kellu xi Ġesu għandej b'xi gwerra bħalissa u struggle u mulla jgħinna daqsxejn misqdejn għax daqta qalbija. U ħana qbad lill-anġli please għajnejnu. Taf kif Ġesu ċalla? Ix-xitan hekk rajt ħana. Bang! Dan bħal sajetta. Bang! That's it. Finished. Già fatto? Fatto. Ta' tfissi. Infatti darba l-mulej għalli kien xi klisin ilu u ħanejdilkom di għax tfakkari l-ispirtu tal-lassa. Meta int qed tistragilja m'intix topera fis-saltna. Meta jien qed nistragilja bl-awtorità jew hekk b'suppost l-awtorità ta' Kristu, jekk jien qed nistragilja minix qed nopera kif suppost fis-saltna. Għax min isaltan ma jistragiljax. That's it. We declare and we decree and it's done. La tittamel xi ruxmata uġieħ u xi ruxmata jagħtu twerżiq. Aħna xi kultant ngħidu wers u mħabba l-excitement. Għax ix-xitan ma jibżax mit-twerżiq. Ix-xitan jibża minn xi ħadd li jaf l-awtorità tiegħu. Inti polizija x'għamillek joqgħod iwerża miha? Poġġi. Tgħidx kelma. Għaliex? Għax jaf l-awtorità. U ħafna Kristjani jaħsbu li jġibu l-awtorità aktar kemm ngħid werżaq kemm naqbes kemm. Qed tifhmuha? Iva jien kont narah li x-xitan jaqa' bħal berqa mis-sema. Araw! Tajtkom is-seta lil min ta' hawnhekk, mhux l-apostli biss, hawnhekk il-lewd ix-xejpli. Tajtkom is-seta biex tirfsu fuq is-sriep u l-iskorpjuni u telbu kull qawwa tal-għadu, telbu kull qawwa tal-għadu, kulħadd jgħid neleb kull qawwa tal-għadu. Isimgħuha, neħħu kull kunċett minn moħħkom, kull kunċett. Malta hija diffiċli għall-Vanġelu għax hawn Malta u demonji kbar. Le, għaw ħafna Kristjani boloħ. Mux demonji kbar.
Għaw ħafna Kristjani redin li m'għandhomx ħiel tal-awtorità li ġiet mogħtija lilhom. M'hawnx demonji u jista' jkun hawn l-ikbar wieħed jgħix b'Malta jiġi villaġġatura s-sajf, xorta huwa taħt saqajja f'isem Ġesu Kristu. Halleluja. Amen. Amen. Bis-serjetà ngħidilkom. Inkom xi darba taraw il-Ġesu jistragilja. Taraw l-apostli jistragiljaw. Sewwa, jew jidu jagħmlu rixmatat talb, jew jiena talb mhux qed tolbu ta' mhux qed inkontu tolbux. Jiġifieri isu struggling hekk battalja. Kemm qed imbagħti mulej. Darba ħabib tiegħi qal li kemm batgħid il-ġimgħa kemm iġġieled mad-demonja għatlu għaliex. Għatlu dak tellif tak. Qed tiġġieled ta' ħadd iġġieled. Għatlu intent orrajt. U xajtu l-buzza. Veru. Mela ma nkun tiġġieled. Mija kien nifsek fil-mera. The problem is jekk tiġġieled mija kien nifsek ħadd titlef. Għax inti you cannot cast yourself out. In Jesus' name, Gordon, come out! Kif nisakkaċi li nifs il-barra? Oħroġ, marriġ. Halleluja. Amen. Isimgħuni, u mhux kull dnub jew kull vizzju karnali huwa demonju. Ma niddemonika, we don't demonize every sin. Many sins are simply your fault, not Satan. You wanted it and you ate it. Mhux jiena, mhux il-mara li tajtni. Cast her out. Come out in Jesus' name. Le mhux il-mara int. U mhux dak ir-raġel nofsu riqek li dajtni. Le mhux ir-raġel int. All right, hallelujah. Ma taġawkom mhux il-biċċa xogħol. All right. Kull meta Ġesu ġi fuq ix-xena u għallem u wera l-awtorità kif jitkellem u kif jimmanifesta l-awtorità tiegħu. Morru fil-ktieb ta' Marku wieħed. Anzi, stanna qabel ma morru hemm, maraw xi tajt Luqa 10 vers 20. Madankoll, mela hawnhekk tgħid vers ta' xejtek, jgħid mela intom tirfsu fuq is-sieb u l-iskorpjuni u telbu kull qawwa tal-għadu għax insejt ngħidilkom dil-biċċa u ebda ħsara ma jagħmlulkom. Kulħadd jgħid ebda ħsara ma jagħmilli. Ebda ħsara ma jagħmel id-demonju ma jistax imissek. Qed ngħidilkom quddiem Malta u għawdex quddiem id-dinja dan ngħidha bl-Ingliż. Id-demonju l-ebda demonju li hemm fl-infern, jew f'Ruma, jew fl-Amerika, jew f'Malta, jew whatever, jew Brussell ma jistax imissek. Jekk imissek wis probabbli kellek xi naqqa fellowship qabel miegħu. Ma jistax imissek għax fil-veru sens tal-kelma id-demonju ma jarax lilek jekk inta Kristu, jara l-Kristu. Amen. U qed jgħidlek, bl-Ingliż jgħidilek, and the evil one cannot touch you or harm you. Ix-xitan ma jistax jimissek, jweġġak, jew jinġurjak. Madankollu tifirħu, mhux b'dan ifirħu li l-ispirtu joqogħdu għalikom, l-ispirti kollha joqogħdu għalikom. Imma firħu għax għandkom isimkom miktub fis-smewwien. Halleluja, jiena nifraħ ma dan nara xi ħadd jinħeles, imma taf għaliex jinħeles għax ix-xitan jaraf l-awtorità li jiena nimxi fiha li hija fi Kristu. U la jiena għandi l-awtorità, Ġesu qed jgħidlek ifisser li jekk inti qed topera fl-awtorità tiegħi, int tiegħi u ismek huwa miktub fit tal-ħajja. Għax kieku x-xitan ma jarfikx. Amen. Halleluja. Gloria l-Mulej. Il-kelma talla turina li l-Knisja mokkom waħwa. Ħani ċellenġjakom bil-mħabba. Ismaw nisew. Bħalissa naf li jarawni kattolċi,
evangeliċi. Malta biċċa kbira kattoliċi u hemm numru sostanzjali ta' evangeliċi. Il-Knisja vera twildet fil-qawwa. Battu għadi? Il-Knisja vera, mela ħana mela daqxie differenti. Il-Knisja ta' Kristu, capital letters vera, underline bold, twildet fil-qawwa tal-Espiritu Santu. Il-Knisja li mandala l-abda l-qawwa tal-Espiritu Santu u laqas awtorità mhijiex ta' Kristu. Jon kella dom qed ibennu lill-bambin u qed iraqduh. Tajmux. Jon kella noqogħdu nagħmlu bħalma tat-teatrin li sar Birżebbuġa. Nippassjaw il-bambin. Għattilu naqannepi. Għax pers li għaw naqarriħ ma jmuġu fil-patata. Biex tridna nabbu. Mux tab xej Malta, dizastru. Għax għadna neħħendiljaw u il-bambin minit għalit. U Ġesu ġi xandar saltna, għawa u autorità. Halleluja! Amen! Halleluja! Ikun infaħħar Ġesu, ir-re tar-rejiet. Glorja lilek mulej. Morru Mark kapitlu 1. Qed tieħdu pjaċir? Vers 21. Jiena naħseb kont ġej pediatrician. Jew pediatrician, tas-saqaj, sewa. Le. Pediatrician tfal. Patologist tas-saqaj, kont ħansir patologist. Għax inħobb nirfes is-swaba tas-saqaj u l-kallijiet. Il-professjoni barra pasta jiena pedologist. Nirfes il-kallijiet. Mara ġej kallu ieħor. Ġili smajtu xi ħadd f'kull kamp ta' ma ħafna drabi niddejja ismawni biex nallem u għal min għandu qalbu immejla għal-verità ħajfraħ bil-verità. Ġili smajt jiena predikaturi fekk imsejħa knejjes evangeliċi jew kristjani, għas għal-kattoliċi qed nirreferi issa għal-pentekostali, xi pentekostali kont evangeliċi, battisti, whatever, li jekk għandhom il-Kristu huma salvati, ħajmorru l-ġenna. Imma inti ma ġejġ biex imsejħ biex tmur il-ġenna u in the meantime tgħaddi mill-infern waqt li jetaw. Inti ġejt imsejħ biex inti tirrenja u tgħix f'awtorità u tibrilla bil-glorja tar-Re fuqek. Imma ċertu hekk imsejħa predikaturi jiġu jgħidu hekk ara, għax aħna l-Knisja tagħna niffukaw fuq it-talim. It-talim l-istil tiegħek, mhux it-talim tas-saltna. Għax isimgħu ara kif igun it-talim tas-saltna. Marku jgħid. Għax it-talim bla qawwa tal-Ispiritu Santu u bla qawwa u bla awtorità huwa t-talim tad-denominazzjoni mejta grassa tiegħek, mhux tal-Bibja. Isma'wa. U daħlu Kafarnawum malajr fjum is-sibt daħal is-sinagoga u qad jallem. In-nies baqgħu mistaġba bil-mod tat-talim tiegħu. Għax beda jellimhom bħal wieħed li għandu seta u mhux bħal kumplament tal-kittieba. Ikun hemm fis-sinagoga tagħhom raġel bi spiritu ħażin. U qabad jgħid aħna x'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nażaret. Ġejt biex teqridna? Jien naf minn int għaddi stalla ma' Ġesu kmanda qalu eskot. U qallu oħroġ minnu. Imbagħad l-ispirtu ħażin lir-raġel beda jaħħabtu ħafna, għajja tajta kbira l-ispirtu u ħareġ minnu.
U l-kol staġbu u bdew jistaqsu lil xuxin u jgħidu, dan x'inhu? X'talim ġdid hu dan? Li ġimgħoti din is-seta sal-ispirti ħżina jikmanda u huma joqogħdu għalih. U l-fama tiegħu għax kif kien jgħallem. Mhux bħal xi wħud illum. Ruxma ta' Grek u ruxma ta' Hibru. Iraqdu kal-sija, mnalla jkun dik is-sija ta' raqda, għax xwed minnkom laqsardu. U mbagħad iridu mbagħad noħorġu bl-iskuża għax aħna knisja li tat-teaching nifokataw il-fiti. Yes, do it, but do it Jesus way. Hello, anybody? Hello, hallelujah. U min ma fehmx jistaqsir il-min fehm. Thank you, Lord. Luqa kapitlu 4, vers 31. I'm amazed. Luqa 4, vers 30, 31. Gloria lilek mula qaddis. Għax il-kalma tiegħek ma titbiddel għal ħadd. Niżel Kafarnaum u l-istess ħaġa naraw hawnhekk fi missib beda jgħallem u baqgħu mistarba bit-talim tiegħu għax id-diskors tiegħu kien ta' wieħed li għandu is-seta. Amen. Mela meta xi ħadd jiġini b'kull rispettu mħabba jiena ma nsemmi l-ebda ismijiet. Jgħid għax aħna niffukaw fuq it-teaching u spazju għall-Ispirtu Santu ma tagħtu qatt. Jekk mhux ukoll tgħidu l-demonju xi kultant. Sewwa ħelsin ma taraw qatt. Nies jimklaw l-Ispirtu ma naraw qatt u nies ifiqu ma naraw qatt għax aħna niffukaw fuq it-teaching. La inti dead, you're a dead church. That's the absolute truth. You're just dead. Knisja mejta. That's it. Hello. Amen. Gloria li jak missi qaddis. Isimgħu nissa. Tiftakru meta Ġesu mar u kien hemm wieħed ċenturjun li kellu il-qaddej tiegħu kellu xitan ġo fih. Amen. Luqa kapitlu 7. Luqa 7. Meta spiċċa jgħid in-nies kull ma kellu jgħidulhom daħal Kafarnaum u kull u jkun hemm ċenturjun li kellu qaddej għażiż ħafna lih. Li kien marit u wasal fl-aħħar iċ-ċenturjun sama b'Ġesu bagħtu biex jieħud mix-xjuħ tal-lut biex jitolbuh jiġi fej u jfejaqlu l-qaddej. Dawk marru qoddim Ġesu u bdew jitolbuh b'ħerqa kbira u jgħidulu jixraqlu li tagħmillu dan għax hu was. Il-ġens tagħna u kien bnienna is-sinagoga. Ġesu ma raħħom u ma kienx il-bot wisq mad-dar meta ċ-ċenturjun bat jgħidlu ma xi ħbieb. Sinjur, toqgħodx tinqala għax jien ma jisħoqlix li inti tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Għalhekk ħassejt li anqas biss kien jisħoqli niġi nsibek jien stess. Iżda int ordna b'kelma, kulħadd jgħid ordna. B'kelma, il-qaddej tiegħi fiq. Għax jien ukoll bniedem taħt is-seta ta' ħadd ieħor u jien stess għandi soldat taħt il-kman tiegħi soldati lil wieħed ngħidlu mur u jmur, lil ieħor ngħidlu ejja u jiġi u lil qaddej ngħidlu għamel dan u dan jagħmlu. U Ġesu fetaħ ħalq u beraħ jiċċassa u jistaġeb għal my goodness gracious. Qatt ma smajt il-ġaħat jitkellem bħal dan. Dar lejn in-nies u li kienu mexja wara għalhom ngħidilkom laqqas fil-knejjes Kristjani. Ma sibt il-ġaħat b'fidi, kulħadd jgħid b'fidi bħalin. Intom tal-fejt, too much fejt intom. Jon kella ruxma ta' domandi, jon kella oġġezzjonijiet, jon kella ma naqbilx, jon kella xek, u xek. No wonder you are struggling. Meta nbagħu dawk li kienu mibgħu ta' reġgħu lura d-dar sabu l-qaddej qawwi sħiħ. Isimgħuni aħwa. Isimgħuni moħħkom hawn. Għax biex hekk xi ħadd jgħidilkom għax intom tal-fidi u dawk tal-fidi. Għidlu le bħalkom tad-dubju jew. Hallelujah, tajba di. Insomma, anyway. Il-fidi, moħkom hawn, hija konnessa ma' xiex. Ma' xiex. Le. Ma' xiex. Ma' sottomissjoni. X'qallu ċenterjun?
Peress li fem xi tfisser topera taħt awtorità, sottomess lejn awtorità, mela għax jien issa sottomess nifhem kif topera int Ġesu. Għax int ukoll sottomess. Int sottomess il-missier. U fuq din l-art ukoll nafu li inti kont sottomess lejn ommok u missierek il-Marija u Ġuseppi sakemm bdejt il-ministeru tiegħek. Efesin kapitlu 6 vers 1. Kapitlu 6 vers 1 tnejn telkom oqogħdu u obdu lill-ġenituri tagħkom fil-mulej. Għax apparti li hemm barka speċjali fuq ħajtek, meta jiena u inti nkunu verament sottomessi kulħadd jgħid lejn danla. Lejn il-kelma tiegħu. Jekk Ġesu qala nobdija. Jisi meta inti taf li għandek titammet u ilek xhur u snin ma tridx titammet, int għandek problema ta' sottomissjoni. U ħafna mill-Kristjani għandhom problema ta' sottomissjoni għalhekk ma jimxux laqqas qatra ta' awtorità f'ħajthom. Għax l-awtorità ma tiġix għax inti tgħid li Kristjan, ix-xitan jaf ħafna Kristjani li qegħdin f'ribeljoni. U jekk inti topera f'ribeljoni, ix-xitan mhux ħajbnik u laqqas ħajobdik u laqqas ħajagħtik għażek għax ir-rebeljoni hija s-saltna tiegħu. Mela meta jiena nissottometti lejn Alla, Ġesu kien sottomess lejn tnejn. L-awtorità li Alla poġġu fuq din l-art u anke l-awtorità tas-sema. Għax ħafna faċli jgħidulek jiena sottomess lejn Alla taħi. Ma tiġix tgħidli li niġi l-Knisja. U jiena ma rridx noqgħod sottomess lejn l-ebda pastor. Mhux ta' b'xejn ħajtek hija diżastru. M'intix tinduna. Allura, meta aħna noperaw f'awtorità, tinsix l-awtorità apostolika bħal ma ngħidu mhux l-unika waħda ma bħal ta' River of Love, fejn l-affarijiet isiru b'ordni apostolika, inti mbagħad topera b'qawwa apostolika. L-Iskrittura tgħidlek li l-apostli kienu ma' Ġesu u l-apostli operaw bħal Ġesu. Il-Kristjani jridu jkunu ma' Alla, ma' Kristu, u meta jkunu f'obbedjenza lejn l-awtorità tal-Alla u l-awtorità li Alla waqqaf, buċċhom minn quddiem jafu li mudin bl-ebda rebeljoni għandhom kull seta u awtorità li kull demonju u kull marda jkollha tabdihom bil-fors. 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 U bil-fors fisser bil-forza. Għax issa x-xitan jara li inti persuna sottomess. Persuna li tafx tfisser awtorità. Għax inti ma tistax teżerċita awtorità jekk m'intix taħt awtorità. Amen. U għana rawa malaj, my goodness gracious, Lord help us. Jekk aħna mmorru per eżempju, mela il-fidi kbira hija relatata u konnessa, kulħadd jgħid hija konnessa, mod dirett ma l-awtorità u sottomissjoni lejn l-awtorità tal-Alla u l-awtorità waqfa minn Alla. Amen. Halleluja. Grazzi mulej. Xaħda interessanti, l-anġli jarfu x'inhi awtorità. Id-demonji jarfu x'inhi awtorità. Il-Kristjani tittoqgħod tallimhom bil-marfa x'inhi awtorità bir-riskju li jaħduha kontra l-awtorità. Qed tifhmuha? Ħanorikom morru fi ktib ta' pereżempju, m'hemm bżonn norikom bil-versi, ħanorikom pereżempju veqidin daw. Jekk aħna pereżempju naqraw l-Atti tal-Apostli kapitlu 6, morru hemm. Kapitlu 6, Atti 6. Hallelujah. Acts chapter 6. Grazzi. Praise and worship team here, please. Atti 6. Tinsix ix-xitan jafek lilek jekk inti ta' Kristu. Però jekk inti tgħid li inti ta' Kristu u inti tgħix ħajja rebelluża jafek ukoll. U fajnejn ix-xitan int tiegħu mhux ta' Kristu. Bis-serjetà ngħidilkom aħwa. Fil-ktib tal-Atti kapitlu 6 vers Alleluja 6 vers 8. Aħna naraw l-Atti tal-Apostli kapitlu 6
naraw fejn l-ewwel diakni ġew magħżula u ġew ordinati. Daw kienu l-Bibja tgħidlek. Vers 8, pereżempju naraw il-Stifnu. Kulħadd jgħid Stifnu ma kienx apostlu. Taf x'għamel Stifnu? Eġubijiet kbar aħwa. Mirakli kbar. Ftakar li din hija l-bidu tax-xita. Il-Bibja tgħidlek l-aħħar xita tkun aqwa minn l-ewwel xita. L-aħħar inbit ikun iktar qawwi mill-ewwel inbit. Mela jekk aħna rridu nkunu l-poplu tal-aħħar inbitu tal-aħħar xita, irridu nagħmlu naraw x'għamlu l-ewwel knisja. Mhux l-ewwel 12 apostli biss ta' l-ewwel knisja, għax l-għati tal-apostli għandek madwar 30 sena storja. Qed tifhmu? Isimgħu. U naraw vers 8 li Stifnu apparti li kien mimli bl-Ispirtu Santu, Stifnu kollu grazzja u qawwa kien jagħmel mirakli u sinjali kbar fost il-popli. Da li ġie martri, miet martri, l-ewwel martri da. Aħwa, Stifnu kien jaf xi tfisser awtorità? Come on, ngħiduli. Kien jaf xi tfisser qawwa tal-Alla? Kien wieħed mill-apostli? Le. Kien jaf xi tfisser li tkun sottomess lejn awtorità apostolika? Iva. Alleluja. Fil-ktib tal-Atti tal-Apostoli kapitlu 19, personaġġ li nisimgħu ħafna fuq, Atti 19, isimgħu vers 11, ħanaqralkom mal-arda, ħanaġġel malajr. Ara kemm sabiħa il-passaġġ ta'. Hekk qed jiġri Malta issa kif nitkellem, u hekk ħajkompli jiġri. U Alla kien jagħmel mirakli mhux żgħar permezz ta' Pawlu. Kulħadd jgħid permezz ta' Pawlu. Pawlu kien wieħed mill-apostli? Le. Naf li ħafna jaħsbu li kien, ma kienx. Pawlu ma kienx wieħed mill-apostli. Nisimgħu ħafna bih għax Alla għażlu u kif Alla ħadem bih. Pawlu ma kienx wieħed mill-apostli u qalab id-dinja ta' taħt fuq. Imma Pawlu kien jaf xi tfisser sottomissjoni? Kien jaf xi tfisser sottomissjoni lejn Alla. U meta sar Kristjan, l-ewwel ma għamel x'għamel, ma ripoġġi lilu nnifsu sottomess lejn l-apostli. Mhux mar jiftaħ knisja. Għal min għandu wedneħ biex jisma'. U l-Bibja tgħidlek għamel 14 sena jaqdi taħt l-apostli. U mbagħad ġie rilaxxat biex jagħmel il-ministeru tiegħu u xorta baqa' parti minn dik il-knisja. Isimgħu x'għamel Pawlu. Dak li għamel Pawlu nistgħu nagħmlu ħina u int. Hekk jgħid il-mulej u hekk jgħid Pawlu stess fil-littri tiegħu. Wara isma' vers 11, isma' ħanaqraħilkom di. Kull ma nagħmel 5 minuti oħra u nitolbu. 11. U Alla kien jagħmel mirakli mhux żgħar permezz ta' Pawlu, hekk li meta kien jieħdu l-imkatar jew frada li jkunu messu miegħu, dan aqwa anke li jekk tmissu l-ħwejjeġ. Min jaf kemm jiġu nies, naħseb dal-gwadarobba kien jiserqu ilu. Miskin kellu jixxi ħwejjeġ kull ġimgħa, kien jiserqu l-ħwejġu biex il-ħwejġu jfejquhom. Hekk li meta kienu jieħdu l-imkatar jew frada li jkunu messew magħhom miegħu u jqegħduhom fuq il-morda daw kienu jfiqu mill-mar tagħhom u l-ispirti ħżiena kienu joħorġu minnhom. Kien hemm xi wħud mill-eżorċisti li kienu jħobbu ħafna jkesksu xjaten, mhux ikeċċuhom, ikesksuhom. Lut iduru ma' dawk l-inħawi u bdew isejħu l-isem tal-mulej Ġesu fuq dawk li kellhom l-ispirti ħżiena u jgħidulhom niskun ġrag b'Ġesu li xandar Pawlu. Dak eżorċiżmu, U fisem il-Knisja, u fisem il-Qaddisin, u fisem il-Santi Patri, u fisem dik, u fisem dak, u fisem dik, u fisem dak, u il-Ġesu imma nafux imma naf ir-redden. Halleluja. Skuta fil-Ġesu inti tagħmel kara. Fisem Ġesu barra! Next. Ma che Għaw xaħta tiqba ġeħarja. Nispera taqbdu kollox. Kien hemm 7 wlied ta' wieħed jismu Xiva.
Assis kbir ludi li kien jagħmlu dan, imma l-ispirtu ħażin weġibhom lil Ġesu nafu. Lil Gordon Ġomman xi nafu, imma int min taħbad. Imbagħad ir-raġel li kellu l-ispirti ħżina fih, ħebba lihom, qelibhom u ċartilhom il-bishom fuqhom u ħarġu l-barra bil-bel bil-patata barra qarwenin. Bis-serjetà jekk tgħid. Sewwa, meta inti għandek nies f'ċertu knejjes li mhumiex ta' Kristu, jiġi jgħidulek dak il-qaddis tgħix kemm kien isawtu x-xitan u mbagħad għamilnieh ikkanonizzat qaddis. Li ma qaddis fil-Bibja? Xi darba missemmu x-xitan. Li ma apostlu fil-Bibja disċiplu Kristjan bażiku bażilare, xi darba missu seba' wieħed ix-xitan. Mela minnu possedot bid-demonju, jisardu d-demonju dak nagħmluhom qaddisin. U kanonizzati u nagħmluhom l-istanta nitolbu għalihom. U minn vera keċċi xitan dak taħt xitan. Kollox bil-maqlub aħwa. Daw qedima tal-maqlubin, letteralment. Dan saru jafu bih il-lut u l-Maltin kollha. U bdew jiġu River of Love bil-gżuz, nies ifiqu, nies jinħelsu, nies jagħtu ħajjithom il-Ġesu Kristu. Halleluja! Gloria lil Mulej! Halleluja! Atti tal-Apostli kapitlu 8. Ħan ispiċċa bdi. Ara waħwa. Għaw xatet jaqbad xi ħaġa lejla. Gloria lil Mulej, dak li intom smajtu huwa kollu ta'kom f'Ġesu Kristu. Halleluja! Vers 4. Imma dawk li xterdu bdew ixandu l-kelma kull fejn morru. Filippu li ma kienx apostlu u laqas kien wieħed minn tal-bidu, kien biss diaknu, kien sottomess, ġi ordnat, ġi mibgħut. Jaf xi tfisser awtorità, tkun taħt Alla, taħt l-ordni tal-Alla, jaf xi tfisser. Alla saħ biex jagħmel ġubiet huwa sinjali kbar mhux ifejjaq ftit min nista'. Filippu niżel f'belt tas-Samarija u xanda lil Kristu lin-nies tagħha. Il-folol ta' dik il-belt fema waħda kienu joqogħdu attenti għal dak li kien jgħidilhom Filippu meta kien jismagħhom u jaraw il-mirakli li kien jagħmel Filippu. Kien hemm nies maħkuma mill-ispirti ħżiena u dawn l-ispirti bajjad kbir kienu joħorġu minn ħafna minnhom u ħafna nies oħrajn mifluġa jew tsobob kienu jitfiqu. Daw kollha li ħajġri minnkom hekk ħajużakom illa. Fit-toroq, fil-supermarkets, hekk ħajużakom il-Mulej. In Jesus' name. Għarfu xi tfisser awtorità? Għaw xi tfisser kun taħt l-awtorità tal-Alla u l-awtorità li Alla waqqaf, ħalli dak il-miraklu li Alla wegħet għal dawk iż-żminijiet meta l-Antikrist ikun fuq id-dinja u l-poplu tal-Alla jagħmel exploits tal-ġenn u tal-għaġeb, għax jafu jekk ikunu taħt awtorità sew f'Alla, jafu li d-demonju għandhom fuq l-awtorità kollha. Halleluja! Ananija, fil-Ktib tal-Atti kapitlu 9. Ananija x'kien? La kien apostlu, la kien wieħed minn mażulin, laqas kien wieħed minn diakni xejn, Kristjan. Ma jafx tfisser sottomissjoni u tkun taħt awtorità. U għalhekk x'għamel? Eżerċita l-awtorità l-istess li kien jopera fihom l-apostli, id-disċipli u Ġesu Kristu nnifsu. Saħansitra li Ġesu qallu isma' Ananija. Għażiż ibni, hemm wieħed għami. Irridek, ħadd ma jaf bik. Inti id-disċipju li tħobbni, ħadd ma jaf bik. M'għandekx isem bħal l-apostol oħra, irrid nuża lilek. Irridek hemm wieħed għami. Tmur titlob fuqu, tiftaħlu għajnejh u timliħ bl-Ispirtu Santu. U il-dak li inti ħaditlob fuqu, lilek ħajinsewk. Imma l-dak li ħaditlob fuqu ħajaqlab id-dinja ta' taħt fisfel. Jismu Pawlu. Halleluja! Gloria lilek Mulej qaddis. Ejja nqumu bil-ifq aħwa. Halleluja. Ħattu pjaċir. Gloria lil Mulej. Jekk hawn xi ħadd illejla li passer, jiena rrid nimxi f'awtorità ta' Kristu. Hawn xi ħadd illejla jgħidli dal-kliem, jiena rrid nimxi fl-awtorità tal-Mulej. Isma', tox tisħi, din tiegħek fi Kristu mhux tiegħi. Ġesu tajjielek, mhux jien tajtielek.
Sekk inti fimt xi ħaġa lejla. Make sure li tpoġġi lek nifsek fil-ġisem ta' Kristu. Fejn Alla ħawlek u fejn Alla poġġik. U obdi lil-Kristu. Obdi l-awtorità waqfa minn Alla, ħalli ma jkollok l-ebda dubju, l-ebda problema opera fil-qawwa u l-awtorità ta' Ġesu Kristu. Għaw xi ħadd illejla li passeri nixtieq nagħti ħajti lill-Kristu. Nixtieq nagħti verament qalbi lil Ġesu għaw xi ħadd illejla. Tixtieq is-salva tagħti ħajta Kristu għal idejk. Tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu għaw xi ħadd. Tixtieq is-salva, tkun żgur li inti salvat. Għaw xi ħadd. Jekk inti qatt tmut illum u inti tkun żgur li inti ħadd tmur il-ġenna mhux l-inferno għal idejk. Għaw xi ħadd. Daw kollha għolejtu jdejkom biex is-salva tagħti ħajtek. Daw kollha għolejtu jdejkom biex tagħtu ħajthom il-Kristu. Salvaw, nubikom ikunu maħfura minn kollha kemm huma bid-dem qadis Ġesu Kristu, ismek jiġi miktub fi-ktib tal-ħajja, timtela bl-Ispirtu Santu u millum il-qudiem id-demonju fejn tgħaddi int jitwerwer. Halleluja! Glorja lil Mulej. Amen. Poġġi idek fuq qalbek. Olli dek lura l-oħra lejn Mulej, minn qalbek jgħid talba warajja, daw kollha inkom fuq YouTube, Facebook u televiżjoni jgħid talba warajja sa stess, minn qalbek issa stess sejda. Għidu Mulej qadis. Għidu minn qalbek, għidu minn qalbkom, Mister qadis. Grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu. Grazzi ta' dan il-qawwa u awtorità li inti tajtni. Inti tajtni awtorità u seta' u jett biex insir ibnek aziz, bintek aziza, permessa s-salib, permessa d-dem ta' Kristu u permessa l-Ispirtu Santu. Ġesu, jina dnibt kontra tijak, aħfilli jissa stess u nirċivi l-maħfra tijak Mulej, nindem minn dnubieti u b'qalbi kolla, b'moħħi kolla, b'ġismi kollu, indur lejk Mulej. Inti ma tiċħadnix, inti tannaqni miegħek Mulej, ejja f'qalbi, poġġi fuq tron ta' ħajti u kun inti s-sit, kun inti l-Mulej u kun inti r-re ta' ħajti. Illum ngħid lel id-demonju u nkisser kull ħakma u kull influenza li qatt kellu fuq ħajti. Illum jien ta' Ġesu Kristu maħsul bid-dem ta' Kristu, mimli bl-Ispirtu Santu, nagħti glorja, tifħir u onur għal glorja tiegħek missier. Illum jien salvat, illum jien maħfur, illum ismi miktub fi-ktib tal-ħajja, illum jien għandi qawwa u awtorità biex nimxi din il-ħajja vittorjus għal glorja tiegħek missier f'isem Ġesu Kristu. Amen, halleluja! Halleluja. Jekk inti għaddik it-talba llum minn qalbek inti llum salvat, imwieled minn ġdid, nubidek maħfura, ismek miktub fi ktub tal-ħajja, illum hija ħajja trasformata. Ibda qra l-Bibja, ibda tkellem mal-Mulej fit-talb u ejja xxierek magħna kull nhar terba' u nhar ta' Sibt. Fis-seba' ta' Feliċja hawnhekk ġewwa River of Love. Hallelujah, the one and only. U kull nhar ta' ħadd fil-ħodu fl-10 ta' fil-ħodu. God bless you, il-Mulej jħobbok, irċievi qawwa awtorità li Ġesu ta'